Quddiem il-Prim Imħallef Joseph Azzopardi komplet il-kawża li fetaħ il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija biex 3 sptarijiet lill-Gvern tal-Vitals flimkien ma' miljuni ta' euro li eventwalment għaddew fidejn Stewart Healthcare jerġgħu lura ant il-poplu. Tul is-seduta ta' 3 l-avukati ta' Muscat u dawk mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali qalu li dan tas-saħħa huwa settur sensittiv u għamlu l-argument li peress din hija kawża bla preċedent u peress li m'hemm l-ebda tip ta' gwida, il-prudenza titlob li dan l-appell jaqa'. Punt li l-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija ikkummenta fuq wara s-seduta. Il-parti tan-naħa tal-Gvern tajt li dan huwa settur sensittiv u allura suppost li huwa settur sensittiv importanti li din il-kawża tinstema' u tinqata'. U mhux fi klimhom stess illi tibqa' għaddejja ħalli ma tinqata' qatt. Intqal ukoll mill-parti tal-Gvern li din hija kawża bla preċedent. U allura għax bla preċedent qisu jridu illi din il-kawża qatt ma jkun hemm l-eżitu finali tagħha. Aħna jidrilna li dak li sar huwa fl-interess tal-poplu, aħna jidrilna li dak li għamilt jien mhux kien biss xi dritt li għandi bil-liġi ma' dover illi nissalvagwardja il-proprjetà tal-Maltin u Nawċin. Adrian Delija kompla li bħala deputat u mhux biss għandu dritt iżda iktar minn hekk għandu l-obbligu li jara li dak li ħall-Gvern minħall il-poplu irreġġaw lura lil Maltin u Lawċin. Tul is-seduta l-avukati tal-Gvern argumentaw ukoll li din il-kawża tiġi maqsuma f'biċċiet. Argument li l-avukati tal-kap tal-Oppożizzjoni qalu li jmur kontra d-digritt ta' qorti stess li f'Mejju li għadda kienet iddeċidiet li dan l-appell m'għandux jiġi spezzettat. L-avukati tal-kap tal-Oppożizzjoni qalu li dan hu probabbilment l-akbar każ li qatt sar fil-Qrati Maltin kif qed jiddeċiedi dwar kuntratt li involva konċessjoni ta' 2,000 miljun jew 2 biljun euro. Mistoqsi kif l-Oppożizzjoni beħsiba tibqa' tiġġieled il-ħtif min-naħa tal-Gvern ta' dak li hu tal-poplu Malti, Adrian Delija wieġeb dan il-mod. Maħna ħanifuq qatt bħall-Oppożizzjoni niddefendu t-territorju Malti, maħna ħanifuq qatt bħall-Oppożizzjoni niddefendu dak li huwa il-wirt kulturali, l-art tagħna, meta inti għandek każi ta' nies li m'għandhomx fejn jgħixu, għandek każi ta' nies li m'għandhomx saqaf fuq rashom, għandhom każi ta' nies ta' żgħażagħ li m'għandhomx biex jgħixu, m'għandhomx biex jixtru, m'għandhomx biex jikru. U mbagħad għandek il-Gvern li jaqbad art li jagħtiha biex xejn lil ftit magħżula. Dan mhux aċċettabbli, d-dmir tagħna, d-dover tagħna, l-obbligu tagħna li nibqgħu niġġieldu għad-drittijiet tal-Maltin u Lawċin sal-aħħar. Permezz ta' dan l-appell l-Oppożizzjoni qed ittenna li l-Isptar San Luqa, l-Isptar Kering Rek u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex jerġgħu lura ant il-pop wara li jkun dikjarat null il-kuntratt li l-Gvern għamel mal-Vitals Global Healthcare.